Irridu nkunu aktar proattivi għal ġid tas-sidien tan-negozji żgħar u għall-klijenti tagħhom. Hekk stqarr il-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana meta kienet jindirizza konferenza bit-tema Coordinating Inspections Moving Forward Together. Hawn spjega li fil-waqt li l-ewwel parti tar-riforma tal-ispezzjonijiet tal-ħwienet kienet ħaffet il-piż burokratiku, issa permezz tal-ħiliet tal-ispetturi tas-servizz pubbliku jingħata sens usa lill-ispezzjonijiet. Il-konferenza li fiha taw il-kontributi tmexxija tal-amministrazzjoni pubblika u kapijiet ta' spettorati varji qarblet il-proċessi ta' kif isiru l-ispezzjonijiet fil-ħwienet u x'jista' jsir biex waqt li l-proċess jissimplifika jibqa' dejjem effettiv. Mill-konferenza ħareġ li ħafna min-nuqqasijiet li jinstabu ma jkunux hemm bitraskuraġni jew għax is-sidien ma jkunux jiridu jsolvuhom. Bekk intqal li l-ispettorati m'għandhomx ikunu biss dawk li jikkastigaw imma li jgħinu u jwasslu lis-sidien iż-żgħar għas-suċċess. Numru ta' kelliema nfasizzaw il-bżonn ta' aktar ħidma konġunta bejn l-ispettorati kollha varji biex jintlaħaq lan aħħar li finalment ikun iċ-ċittadin li jgawdi. Ix-xogħol ta' koordinament isir mid-Direttorat tal-Ispettorat u l-Implementazzjoni fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li joħroġ ċertifikat ta' compliance lil ħwienet li jkollhom kollox kif suppost. Hawn is-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana spjega li se jiġi implementat titjib ieħor inkluż self-assessments u aktar proċessi diġitali. Sultana qal li dan hu pass ieħor biex titkompla r-riforma li kienet saret fejn ispezzjonijiet għand tal-ħwienet ġiet implementata fi proċess wieħed minflok bħal qabel fejn kienu jsiru minn kull spettorat u fakkar ukoll fil-kisbiet importanti li saru f'dan il-qasam fl-aħħar snin, inkluż meta tneħħiet id-duplikazzjoni ta' spettorati li wassal biex bħala medja dak li kien isir f'7 spezzjonijiet issa isir kollu f'wieħed. Bekk issa bit-titjib addizzjonali li se jseħħ se jkompli jonqos ħafna skariġġ lis-sidien tan-negozji.